Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Qudiem il-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera beda jinstema' l-każ tal-eks-pulizija akkużat li stupra ripetutament kollega tiegħu u abbuża sesswalment lil kollega oħra fl-2018. Ir-raġel ta' 33 sena li jismu ma jistax jissemma minħabba ordni tal-qorti jinsab akkużat li ripetutament ta' fastidju sesswali għamel avvanzi sesswali u stupra darbtejn uffiċjal mara fl-assa tal-imsida fejn kienu jaħdmu tnejn li huma u jinsab akkużat ukoll li aggredixxa sesswalment pulizija oħra ta' 19-il sena. Vittma minnhom kienet f'relazzjoni u għandha tifel filwaqt li żagħżugħa ta' 19 kienet rekluta ġdida. Ir-raġel irreżenja mill-korp f'Marzu tal-2018 xahar qabel ġie akkużat. L-Ispettur Mark Merċieqa xed li ġie affiġinat minn waħda mill-vittmi li qaltlu li kienet iffastidjata sesswalment u stuprata mill-imputat fl-assa fejn kienu jaħdmu. It-tieni mara wkoll irrakkuntat ġrajja ta' fastidju sesswali. Meta interrogat l-imputat sostna li l-avvanzi sesswali kienu konsenswali iżda aktar tard tat-tieni stqarrija fejn ammetta li għamel is-sess ma' vittma minnhom f'żewġ okkażjonijiet kontra r-rieda tagħha. Fil-qorti xedet ukoll l-Ispettur Silvana Gafa mill-Victim Support Unit tal-Korp tal-Pulizija hija kkonfermat li waħda mill-Pulizija irrakkontat każijiet ta' fastidju, intimidazzjoni u fastidju sesswali. Gafa qalet li t-tieni vittma kienet traumatizzata ħafna u għadha għaddejja għat-terapija sal-lum. Minn dakinhar kienet telqet mill-korp tal-pulizija peress li m'għadix tħossha komda fuq il-post tax-xogħol. F'kontru eżami l-avukat Edward Gatt tipprova jsib inkonsistenzi fir-rakkont tal-ispettur u suġġerixxa li kien hemm kontradizzjonijiet minn xhieda oħra li xedu waqt il-kompilazzjoni tal-provi madankollu l-Ispettur Merċieqa sostna il-verżjoni tiegħu. Aktar tard wara nofsinhar xedet l-ewwel allegata vittma permezz ta' video conferencing kienet xhieda emozzjonanti fejn il-mara irrakkuntat l-allegata abbuż sesswali u stupru f'dettall. Fil-kontroeżami kienet mistoqsija għaliex ma marritx għand tabib biex tiddokumenta l-effetti u l-evidenza tal-istupru jew jiġbed li rraġunat li l-istorja kienet se tintesa'. Mistoqsija qala ma sejħitx għal-għajnuna waqt li kienet qed tiġi stuprata hija qalet li ma kienitx se tinstema'.